Il-kanzunetta Warrior, kantata minn Bondin, se tirrapreżenta lil Malta fis-60 edizzjoni tal-Eurovision Song Contest li se jsir fl-Awstrija. Warrior inkitbet minn Matmux u Merċieqa b'mużika teltinżar. Waħedha fuq il-palk, il-kantanta irnexxilha tirbaħ il-massimu tal-punti tal-ġurija u tal-pubbliku. Warrior B'interpretazzjoni li spikkat, esprimiet il-messaġġ ta' din il-kanzunetta li jitratta l-kuraġġ li wieħed għandu bżonn biex jaffaċċa l-ostakli. Fit-tieni post ġiet il-kanzunetta Rush ta' Christabel Borch segwita minn Breakaway kantata minn Vella. Il-pass li jmissu li jibdew il-preparazzjonijiet biex fit-23 ta' Mejju tirrappreżenta lil pajjiżna bl-aħjar mod fi Vienna. Intant fis-qarja l-Partit Laburista feraħ lil għar-rebħa li kisbet kif ukoll il-bqija tal-kantanti li ħadu sem. Barra minn hekk faħħar il-mod tajjeb li bih kien organizzat il-festival.